Tinqari huwa Salm 90 talba ta' Mose ir-raġel talla. Sit, int kont l-amara tagħna minn ġenerazzjoni għal ġenerazzjoni. Qabel ma twildu l-muntanji jew int sawwart l-art u d-dinja, imqar minn dejjem għal dejjem int Alla. Int iddawwar bniedem lura għat-trapp u tgħid irritornaw ewliet il-bnedmin. Għax 1000 sena f'għajnejk huma biss bħal bieraħ meta jgħaddi, jew bħal qassa bil-lejl. Int kaxkarthom lem bħal arar, huma bħal raqda. Filgħodu huma bħal ħaxix li jerġa' jinbet, filgħodu jiffjorixxi u jerġa' jinbet lejn l-għaxija jitbiel u jinxef. Għax konna konsmati bir-rabja tiegħek u badbek konna mdamdma. Poġġejt l-inikwitajiet tagħna quddiemek id-dnubiet sigriti tagħna fid-dawl tal-preżenza tiegħek. Għax jiemna kollha oqsu fil-furja tiegħek. Temmejna snin tagħna bħal tnejjida. Inkwantu l-jiem ta' ħajjitna jikkontini 70 sena, jew jekk minħabba s-saħħa jlaħqu 80 sena, frattant il-gburija tagħhom hija biss taħbit u ħżunija. Għax malajr tgħaddi u aħna intiru l-hemm. Min jaf is-seta tar-rabja tiegħek u l-furja tiegħek skont il-biża' dovut lilek. Għalhekk, għallimna noddu jiemna sabiex nippreżentawlek qalb ta' għerf. Irritorna u sit, kemm seddum? U kun dispjaċut għall-sira tiegħek. O sodisfana fil-għodu bl-imħabba fidila tiegħek. Biex nannu ferreħin u nkunu ħienja jiemna kollha. Ennina skont il-jiem li fihom int afflittajtna u snin li fihom rajna l-ħasen. Ħalli xogħlok jidher lill-sira tiegħek u l-majestà tiegħek lill-ulieda. Ħalli l-favur tal-mulejla tagħna jkun fuqna u konfermalna xogħol idejna. Iva. Ikkonferma xogħol idejna. Amen. Fl-antik Alla kif tafu ħeles il-poplu ċkejken tiegħu mill-jasar tal-Eġittu permezz tal-qaddej tiegħu Mose u mexxihom lejn il-muntanja Sinaj fejn hemmhekk intrabat patt magħhom. Dak il-patt jikkonsisti fl-10 kmandamenti li jibdew jinolmu lejla tiegħek li ħlistek mill-dar, mill-Eġittu minn dar il-jasar. Alla jridna nkunu nies ħielsa, nies li nservu lilu mingħajr intimidazzjoni l-jiem kollha ta' ħajjitna. Alla jridna nkunu liberi. U infatti mbagħad mexxihom minn hemmhekk lejn il-fruntiera tal-Kanan li Alla kien weda anke lill-patriarki tagħhom Abraham, Isaac u Ġakob. U qabel ma daħlu fl-art, Mose bagħat 12 spjun biex jispjunaw l-art, biex jaraw x'tip ta' art hi u dawn ġew lura u taw rapport ħażin mill-ġiganti, vera kien hemm ġiganti, kien hemm il-ġiganti jgħixu fl-art. U qalu aħna derna fajnew qisna ġurati dak l-insett ta' 4 pulsieri. Imma ġew mwerra maħniex kapaċi maħniex noħduha dil-art. Tnejn minnhom qalu imolejw amana Ġoswe u Kaleb. Il-molew amana u kapaċi noħduha la darba u ħajjatijilna. Però il-poplu xewwex kontra Alla u ma emminx li Alla kapaċi jagħtihom dik l-art, art fertili, art nixxi ħalib u l-għasel. U ġabu skuża buliedhom li jekk ħanitlu dawn il-ġganti u n-nies tal-Kanan ħajoqtlu lill-uliedna u ħajsparpaljawna. U Alla fadbu għalilhom intom qed iġibu skuża buliedkom. Uliedkom ħajitlu, imma intom ma titlux. U kellhom qattaw 39 sena jiġġerrew fid-deżert minn post għal ieħor. Perjodu twil ta' ħajjithom li kien prattikament ħanidu hekk moħli fejn setgħu gawdew il-barkit tagħha u l-libertà li Alla tagħhom. Minħabba l-istinazzjoni tagħhom, minħabba l-infedeltà tagħhom, minħabba n-nuqqas ta' twemmin tagħhom. Minħabba d-disubbidjenza tagħhom. Baqgħu barra mill-art imwiegħda.
U Mosè kiteb dan il-salm f'dak iż-żmien meta kienu qegħdin fid-deżert jgħixu fit-tinet. Mhux fid-djar bħal tagħna, jgħixu fit-tinet. U allura tistgħu timmaġinaw dawn ma' nies illi tilfu jew aħjar ċaħdu lilhom infushom mill-aħjar barkiet tal-Alla. U frattant Mosè hawnhekk f'dan is-salm, l-uniku salm tiegħu li ħallilna, salm 90. Possibilment huwa l-eqdem salm, ma nafux fiċ-ċert, għax hemm ħafna salmi oħrajn illi m'għandniex idea minn kitibhom. Però hija talba meditattiva li għad ditot ħafna għal fil-bidu ta' sena ġdida illi nirriflettu l-għada tagħna u r-relazzjoni tagħna mal-Alla. U minna ma rridu naħsbu dwar iż-żmien għaddej, vera, sa sena qadima u bdiet oħra. U kif inħarsu lejn dal-affarijiet? Mosè jibda biex jiddikjara l-eternità tal-Alla. Aħna li kważi ħossuna imxekkla jew illimitati biż-żmien għaddej, illi qed jaffettwana. Lilla jgħidlu sit int kont l-amara tagħna minn ġenerazzjoni għal ġenerazzjoni. Avolja kienu fid-deżert u kienu qegħdin jgħaddu bil-ftit. Mosè ara fl-aħħar mill-aħħar aħna li għandna lill-Alla li nistgħu nabitaw fih, li nistgħu nirrelataw miegħu, għandna l-aħjar barka illi jista' jkollna. Il-Lut iċċaħdu bil-Kanan frattant Mosè jirrealizza li fl-aħħar mill-aħħar Alla kien u jibqa' ir-refuġju għal fidili kollha tiegħu. Anke meta il-Lut aktar tard sekli wara sfaw eżiljati. Kellimhom permezz ta' Eżekjel u qalilhom illi hekk jgħid Sid il-Mulej għalkemm bedkom qalb il-ġnus u għalkemm xirritkom fl-artijiet jien insir għalikom bħal santwarju żgħir fl-artijiet li mortu fihom. Għalli jibqa' dak is-santwarju dik il-moħba illi nistgħu nieħbew fih u nsibu il-faraġ u l-inkoraġġament tagħna fih. Imċaħda mill-art imweda Mosè qed jiddereġihom isma' ikkompensaw dik it-talfa tagħkom b'Alla nnifsu. Alla illi huwa Alla tal-patt, Alla li jista' juża l-ħatar magħna minħabba il-bluwa tagħna. Għax Alla qalilhom itlu l-artija tagħkom, ħatirbħu ħantijilkom. U huma użaw ir-raġuni flok ma semaw il-kelma awtorevoli ta' Alla. U allura kemm huwa xieraq li aħna naqbdu mat-tamam qiegħda qudiemna. Alla qed jgħidilna itlu fl-art tal-libertà. Fl-art li hemmhekk se nieħu ħsiebkom, se tgawdu xirka miegħi. U xi Kristjani jibqgħu mingħajr ma jaqbdu mat-tamam qiegħda qudiemhom bħalma ankra iżżomm lill-vapur sod fit-tempesta. Irridu la darba Alla urina il-grazzja u l-qawwa tiegħu, irridu ingawduhom. Iva ninsabu pellegrini hawnhekk bħal fl-aħħar mill-aħħar bħal dawk il-Lut li kienu mexxin minn posta l-ieħor, vera? Aħna wkoll u li Alla illum il-ġurnata mxerdin mal-erba' tirjieħ tad-dinja ma' nebda imperu temporali hawnhekk frattant għandna lill-Alla bħala l-abitazzjoni tagħna. Sit int kont l-amara tagħna minn ġenerazzjoni għal ġenerazzjoni u qabel ma twildu l-muntanji. Jekk hemm xi ħaġa fid-dinja li timpressjonana vera, hija l-muntanji. Il-formazzjonijiet massivi illi nħossuna vera nemel ħdejhom. Qabel ma twildu l-muntanji jew int sawwart l-art u d-dinja minn dejjem għal dejjem int Alla. Min minna mhuwiex konxju li aħna tal-bieraħ Alla huwa etern. Alla li għandu bidu u laqqas ikollu tmiem.
Alla illi palma kien jott għallut, jott għalina u koll illum minn ġenerazzjoni għal ġenerazzjoni, minn seklu għal ieħor Alla jibqa l-abitazzjoni ta' niesu. Dak li għamel ma' missirijietna, għax dawk il-lut kienu missirijietna fil-fidi, jibqa jagħmlu bħala pledge magħna, itennieh magħna il-patt illi bih intrabat mal-lut huwa il-patt illi jintrabat magħna illum u jerġa' aħjar għax huwa patt ġdid, patt ratifikat bid-demm imxerred ta' ibnu Ġesu Kristu. Allura Alla tagħna il-provdimenti kollha biex aħna ngawduhom. Alla qed jistedinna biex nafdawh Alla etern. Għandna relazzjoni ma' dan Alla illi fih nifsu huwa misteru. Għax kif nistgħu nifhmu, kif nistgħu nikkomprendu enti xi ħadd illi qatt ma beda. Illi kien hemm minn dejjem, vera, moħħna jibda jerfa' biss illi ma nkunux kapaċi nifhmu illi wieħed jibda għandu jkollu data ta' twelid, però Alla huwa etern. Iżajja 44 vers 6 jgħid hekk jgħid il-mulej is-sultan ta' Iżrael u l-feddej tiegħu il-mulej tal-eżerċiti jien huwa l-ewwel u jien huwa l-aħħar. U m'hemmx Alla ieħor ħliefi. Alla uniku illi iva fil-ħnina tiegħu jifdina minn dar l-jasar, fil-fedeltà tiegħu iridna li ngawdu xirka sabiħa miegħu, fil-libertà. Frattant aħna kultant nonqsu milli nitlu. Nippreferu noqogħdu fit-deżert milli nitlu fl-art, milli ingawdu l-Alla. Mhux se jkompli biex jiddeskrivi l-ġufija tagħna l-bnedmin, vera, għax jekk qed tgħix fid-deżert. Dipendenti għal kollox fuq Alla, ftakru li kuljum Alla kien jibatilhom il-manna. Kuljum. Ħobs mis-sema li kienet ovvjament tip stampa sabiħa li fl-aħħar mill-ħar kellu jibgħat il-ħobs ħaj li nżel mis-sema. Ġesu Kristu hux vera li kull min jiekol minnu jgħix għal dejjem. Id-djufija tagħna jgħid int iddawwar bniedem lura t-trapp u tgħid irritornaw owliet il-bnedmin. Mhux huwa realista ħafna. Ma kienx bħal ħafna nies fis-soċjetà tagħna li jiskru fid-divertiment bla sens kultant. Ħajdu nifirħu fil-mulej, ċertament. Ma mhux jara fil-bniedem waħdu huwa biss trapp. Bħalma fil-bidu l-Adam meta dineb għallu għax inti trapp u le trapp terġa' tmur, le trapp terġa' tirritorna. Dik hija n-natura tagħna, irritornaw owliet il-bnedmin. Matthew Henry il-famuż kommentatur tal-Bibja jgħidilna bit-tweġiba Alla kollu li jinqala minħabba il-mortalità tagħna, il-fatt li aħna mmutu u l-mortalità ta' ħbiebna nistgħu nisiltu komfort qawwi mill-immortalità tagħna, mill-fatt li Alla minn dejjem għal dejjem intalla. Aħna ħlejja qed immutu u l-faraġ kollu li toffrilna d-dinja huwa faraġ temporanju. Imma Alla huwa immortali u hekk insibuh dawk illi jafdaw fih. Anke Luteru fuq binarju simili kiteb illi Mosè jeżortana biex nintrafaw il-fuq miż-żmien. Il-fuq miż-żmien u nħarsu lejn ħajjitna bl-għajnejn talla. Ma li nagħmlu hekk nindunaw fiċ-ċert li l-ħajja umana bil-kemm fiha xiber. Imqar jekk wieħed jgħix omor twil. Mosè illi fil-fatt għex 120 sena kiteb illi il-mortalità tagħna hija realtà li ma nistgħux naħarbuha vera. U allura rridu nsibu il-sigurtà, il-komfort tagħna
f'Alla li huwa etern, Alla immutabbli, Alla ma jinbidilx, Alla li ma jinbidilx fil-wedi tiegħu, Alla li huwa perfett, Alla li huwa infinit. Kemm huwa xieraq li aħna sikwit nirriflettu u nimmeditaw fuq in-natura t'Alla, l-attributi t'Alla, il-glorja t'Alla. Pawlu f'waħda mill-ittri tiegħu jgħid issa lis-Sultan Etern li ma jmut qatt, li ma jidirx, li l-Alla waħdu għaref ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Alla Trinità minu fih innifsu u minu għalina huwa l-uniku pedament solidu biex inserħu fuq it-tamiet kollha tagħna. L-isperanza tagħna għalissa u għal-futur ħatkun solida f'Alla waħdu. Bħalma ukoll ma nistgħux nifhmu il-natura t'Alla, Alla Etern ħadd ma jista' jifhmu. Ħadd. U lanqas ma nistgħu nifhmu il-ħsibijiet tiegħu. 1000 sena jgħidlu Mosè, 1000 sena f'għajnejk, huma biss bħal bieraħ meta jgħaddi l-bieraħ mhux hawnhekk konna aħna. Isu. Però 1000 sena għalina huwa żmien vera twil. Vera twil. 1000 sena Malta kif kienet kważi għandna idea. Nafu li kienu fi żmien il-fewdu, kien żmien ikraħ, kulħadd jabbuża minna, kulħadd jiġi u jisfruttana bħala ġens. 1000 sena però f'għajnejn Alla huma biss bħal bieraħ meta jgħaddi jew bħal għassa bil-lejl. Din hija r-realtà illi rridu allura narfu illi qegħdin f'relazzjoni ma' Alla illi iż-żmien ma jesperjenzjax bħalma nesperjenzaw aħna. Ġesu għalinna jiena ġej dal-waqt, vera? Ġej dal-waqt. Għalih jisu għaddew jumejn. Mosawek qiegħed għanqalna biex naffaxxinaw ruħna b'Alla. Anke meta ninsabu konxi dwar il-mortalità tagħna, fl-aħħar mill-aħħar il-mortalità tagħna hija riżultat tat-tnub tagħna. Aħna li rribellajna kontra Alla, tajjeb Alla nizzel il-ġudizzju tiegħu fuq ir-razza umana bħalma kien vaża ċaru tont lil Adam dakinhar li tiekol minna dik il-siġra projbita, int ċertament tmut. U allura Mosè jkompli biex jitkellem dwar l-istat midneb tagħna l-bnedmin, vers 7. Għax aħna konna konsmati bir-rabja tiegħek u b'għadbek konna mdamdma. Taftam timmaġinaw ġifieri dawn in-nies illi filli kienu l-sira jaħdmu qishom bowla għal farawn u jaħdmulu 7 fil-ġimgħa. Aqqas bima ma tistma'ek. U Alla ħelishom. U għamilhom poplu partikolari tiegħu. U rrid jagħtihom l-aħjar art li tnixxi l-ħalib u l-għasel. U frattant minħabba għal darbohra id-dużubbidjanza tagħhom ħassewhom nies imdamdma bir-rabja t'Alla. Rabja ġusta t'Alla. Poġġejt l-inikwitajiet tagħna jew id-dnubiet tagħna quddiemek, id-dnubiet sigriti tagħna fid-dawl tal-preżenza tiegħek. U nafu illi il-dnub huwa propjament l-erq il-kawża ta' kull illa, ta' kull sfortuna, ta' kull żvantaġġ, ta' kull mankanza illi aħna mobbijin bihom matul din il-ħajja. Thomas Watson jgħid ħajibżgħu mill-mewt dawk li ma jibżgħux mid-dnub. Għaliex iva, id-dnub ġabna fli ġabna. Però Alla ittratta dwar id-dnub tagħna billi samru mas-salib. Araw il-ħaruf t'Alla dan hu li jneħħi id-dnub tad-dinja. Għal darb'oħra Mosè jerġa' imbagħad jitkellem dwar il-qosor tal-Homo Ruman, il-vita brevis aħna mill-antik, vita brevis.
Meta tkun żagħżugħ taħseb illi minn taħt ikbar qatt, illi għandi futur twil, imma tħares lura tajt qed nixjieħ. Għaseb ta' tirrealizza li qed tixjieħ, vera? U għaliex jiġri hekk? Il-paga tad-dnub hija l-mewt. U kontinwament Alla bil-mod il-mod qiegħed jarrafna bli ġrielna bil-mart, bid-djufijiet, bid-dobolizzi tagħna. Illi aħna il-paga tad-dnub hija l-mewt. Il-mewt mhix okkorrenza naturali, hija realtà minħabba l-istat ribellus ta' umanità kontra l-ħalliq tagħha. U sinjal kontinwu tiegħu illi jinsab maddab, jinsab irrabjat minħabba d-depravità u l-viltà tal-bniedem li b'ingratitudni ħada kontra tiegħu. U meta Alla jurina l-għadab tiegħu, kważi qed jagħmlilna pjaċir. Għax qed jurina illi aħna maħniex sewwa miegħu. U għalhekk hija l-mogħdija tal-erf illi aħna nirrikorru lejn Ġesu Kristu għaliex nafu li hu tabba bl-għadab t'Alla għan-nom tagħna biex ineħħih minn fuqna. U allura l-aħwa, ejjew nożżu aktarx mill-warbu riflessjonijiet solenni dwar il-mortalità tagħna. Forsi tajdu li mar l-lullu tas-sena qed titkellem fuq affarijiet daqshekk serji, affarijiet daqshekk solenni, imma rridu nżomm quddiem għajnejna illi mingħajr rabta ħajja malla il-korsa ta' ħajjitna hija biss vanità. Hija biss fruqa, hija biss nifs illi għaddi vers 9 jiemna kollha oqsu fil-furja tiegħek. Temmejna snin tagħna bħal tnejda. Meta inti tissospira tagħmel waħdek, kemm iddum? Dik ħajtek. Dik hija huwa lingwaġġ poetiku li jolqotna u jġelna naħsbu li iva. Meqjusa sew fl-aħħar mill-aħħar il-mewt u aħna il-koll mexjin f'dik l-istess vija. Il-mewt nażżana mill-kburija u l-pretensjonijiet kollha tagħna. Tarrafna dwar il-ġudizzju t'Alla u kemm ma nistgħux huwa impossibbli li ngħixu indipendenti minnu. U l-amara tagħna minn ġenerazzjoni għall-oħra. Mhux għaqli li nifissa fuq il-mewt. Nisir morbidu dwar bil-ħsieb tal-mewt. Imma dal-ħsieb għandu jumbuttani biex nfittex l-amara tiegħi falla il-ħaj. Alla l-qatt ma kellu bidu. U allura ħsibijiet dwar il-mortalità tagħna iva forsi niktuna, imma mill-wiċċ imnikket il-qalb imbagħad tagħmel progress u r-ruħ tistana, ir-ruħ timxi l-qudiem. Fuq din ir-realtà Mosè jgħidu lil Alla għalhekk għallimna noddu kieku ktibt jiena kont noddu snin tagħna kont niktab jiena. Imma hekk b'mod sorprendenti ħafna jgħidilna għallimna noddu il-jiem tagħna. Mosè jikkalkula l-omo Ruman bħala kwistjoni ta' jiem. Ta' jiem. Imma aħna fuq il-lapidi tagħna x'nagħmlu? 76 sena, pereżempju. Il-Bibja tagħtina perspettiva oħra. L-omo Ruman huwa kwistjoni ta' jiem. Għallimna noddu l-jiem tagħna, nodduhom bħala prezzjużi. Għaliex? Biex nippreżentawlek qalb ta' erf. Meta wieħed ikun konxju u jolqtu l-ħsieb illi dan l-ħsieb tal-mortalità tagħna fid-dawl tal-eternità tagħna iħalli impatt fir-ruħ tagħna. Ngħidilkom illi l-korsa ta' ħajjitna tieħu żvolta ġdida. U qed ngħid hekk mill-esperjenza tiegħi. Das-salm ħalla impatt tiegħi meta kont insertajt l-Amerika f'Massillon, Ohio fl-1982 u smajt priedka fuqu għal ħabta tal-għota tas-sena wkoll kienet. U das-salm huwa deċiżiv, kien deċiżiv għal ħajti u għadu.
يعني الكلمة طلع متى تلطق الحياة تيجك تيهو perspettiva ġdida اللي minna ma tanqalax. Għallimna noddu l-jiem ta' ħajjitna sabiex nippreżentaw lekom u lej qalb ta' erf. U mhix xi ħaġa faċli il għaliex l-erf fl-aħħar mill-aħħar huwa Alla li tjagħtihulna. Dik il-ħila, dik is-sena illi bit-tarif li għandna, bil-fatt li għandna qudiemna nkunu kapaċi inriġu ħajjitna b'tal mod u maniera li toġob il-Alla. Dak huwa l-erf. Din id-tali sapjenza dal-erf huwa rari il għaliex huwa kwistjoni tal-qalb. Mhux kwistjoni li ħaddmu xi kors f'xi kulleġġ u toħroġ bid-diploma. Huwa kwistjoni tal-qalb tiegħek imberħa quddiem Alla għall-impressjonijiet tiegħu. Calvino pereżempju. Calvino kien bniedem li kien marradi u ra ħafna fuq wiċċu. Tilef tarbija ta' żgħira, tilef il-martu wkoll, kellu ħafna oppożizzjoni f'ħajtu. Frattant, l-għan tiegħu kien illi l-qalb tiegħu joffrija liberament u sinċerament lill-Alla. Calvino qal xi prova akbar ta' ġenn jista' jkollok milli tiġġerra l-hawn u lin bla ma tipproponi ebda skop għalik innifsek. U ħafna nies qegħdin jiġġerrew u għandhom il-karrieri u jridu jlaħqu hemmhekk u jridu jibnu l-imperu tagħhom in-naħa l-oħra u jridu jagħmlu minn kollox qishom ġrieden imġienen. Ma jafux fejn sejrin. Qed jgħixu mingħajr għan jew jekk l-għan tagħhom huwa għan li tonfoħlu jitla'. Ibih rajt li l-għan tal-ħajja umana u illi tgħix ħajja ta' għan. Imma ħanżid magħha jiena. L-għan tal-ħajja umana u li tgħix ħajja ta' għan u dak l-għan għandu jkun li taraf il-Alla. Tafdaħ, tħobbu, taqdih u tgawdih imqar minn issa. Sibuli għan illi huwa aktar sublimi jew aħjar jew aqwa minn hekk. Ma ssibux. Jekk qegħdin nittrattaw ma' Alla li ħalaqna, Alla li sejħilna, Alla li iva jittratta magħna skont kelmtu u ma jdux minn kelmtu u allura qegħdin nesperjenzaw l-għadab tiegħu aħna nies mortali minħabba d-dnub tagħna. U frattant fih insibu ken minn nisel għal nisel. L-għan tal-bniedem huwa illi ikun kapaċi jippreżenta lill-Alla qalb ta' erf illi timxi fid-dawl tal-kelma tiegħu. Finalment Mosè jitlob il-Alla għal grazzja tiegħu. Sekwit nagħmlu din. Omole għatini grazzja, omole għeni u għatalb illi jesprimi id-ġufija tagħna, illi nafu li aħna weħidna ma nix ħanaslu. Mosè jitolbu għal grazzja. Vers 13, ir-ritorna sit kemm se ddum u kun dispjaċut għall-sira tiegħek. Għax Mosè bniedem sensittiv, spiritualment kien sensittiv ħafna u kien jaf li dik l-esperjenza tagħhom fid-deżert u li hu nnifsu wkoll tal-li darba laqat il-blata darbtejn flok darba bħalma qallu Alla. Alla qallu l-art tara, l-art imwiegħda tara ma tidħolx fiha. L-għadab tal-Alla jdamdamna. Alla għaddis. Alla mhux tam jiċċajta miegħu. U frattant, Alla jridna lejn nifsu u jrid iberikna u ħalef li għamlilna l-ġid. Ir-ritorna u sit. Din hija għajta ta' bniedem qed jappella lill-Alla il għaliex jaf illi mingħajr Alla il-ħajja titlef kull sens, kull sinifikat. Vers 13 jgħidu, ir-ritorna sit kemm se ddum u s-sodisfana filgħodu bl-imħabba fidila tiegħek. Is-sodisfana minn filgħodu, minn sbieħ il-jum,
bil-mħabba fidija il-famuża ħesed talla li sekwit tisimgħu ninsemmija. Il-ħesed talla hija mħabba soda. Hija mħabba li ma tinbidilx. Hija mħabba imwieda bil-patt tiegħu u Alla il-patt ma jiksrux. Issodisfana filgħodu bl-imħabba fidila tiegħek sabiex nannu ferħin u nkunu jiemna kollu. Ġifi avolja kif ngħidu mis-sirriet ngħaddejjin minn dan il-wiet ta' dmuħ xorta waħda fil-preżenza tagħha u f'xirka miegħu nistgħu nannu ferħin. Nannu feliċità fil-qalb u nkunu ħienja il-jiem kollha ta' ħajjitna x'Alla ma trattax magħna skont ħtijietna. Alla resaq lejna u rebaħna lih innifsu bil-maħfra tad-dnubiet. Alla illi fl-aħħar mill-aħħar ukoll dawwar l-għadab tiegħu minn fuqna l-fidili għal fuq ibnu Ġesu. Hija xi ħaġa meraviljuża. Ġwanni jgħid illi Ġesu huwa l-propizzjazzjoni għal dnubietna, mhux għal dnubietna biss, imma d-dnubiet tad-dinja kollha. Dawk kollha illi xi darba għad jabitaw Ġerusalemm il-ġdida ħajkunu kapaċi jgħidu illi jien ninsabaw minħabba Ġesu il-propizzjazzjoni tiegħi. Ġesu illi tabba bl-għadab li kien suppost waqfuqi ħadu fuq nnifsu. Ġesu li xorob it-tazza tal-għadab talla sal-qiegħ biex jimlijinna bit-tazza bil-barkiet innumerabbli talla għal ġid tagħna. Jalla dawn l-affarijiet nożżuhom fil-qlub tagħna, nikkommettu t-triq tagħna lil mulej ma se jkompli jgħidlu ennina skont il-jiem li fihom int afflittajtna u snin li fihom rajna l-ħażen. Għax Alla kapaċi la darba qed titratta magħna nies midinbin illi iħallat il-ħelu mal-mor u l-mor mal-ħelu. U l-ħajja tagħna hija diki hija taħlita ta' esperjenzi qarsa, hemm ukoll esperjenzi li ġeluna nisfnu u nagħmlu bil-ferħ. Frattant il-modija ħajdwek il-modell li huwa ppreżentat lina fl-iskrittura huwa dan illi matul dal-omor qasir u momentanju tagħna irridu iva nġarbu avversità, afflizzjoni, mart, imma mbagħad nitlu fil-glorja u fil-vittorja eterna. L-afflizzjoni ħafifa tagħna hija l-antiporta tal-glorja. L-antiporta, l-għadba għall-glorja, mhux vera. Jiġi xiġri allura jdu ma nistgħux nitolbu biex il-kawża wkoll il-kawża tal-mulej Ġesu li aħna dixxipi tiegħu u tal-verità tiegħu tgħaddi l-quddiem u tifjorixxi. Kollha kemm aħna nixtiequ li naħdmu għas-salta tagħha. Dis-sena nagħmlu iżjed mill qatt tagħmilna. Ħalli xogħolok jidher lill-sira tiegħek u l-majestà tiegħek illu liedhom. Meta x-xogħol tagħha jidher, meta aħna napprezzawh kif suppost, meta aħna nifhmu x'ġara propjament fuq il-Kalvarju għalija, int se tkun melub spiritwalment. Ħatkun motivat biex l-Alla taqdih il għaliex Alla wera il-majestà tiegħu lilna li aħna u liedu. U mhux se jikkonkludi l-talba tiegħu b'mod impressjonanti ta' bilħaq. Ħalli l-favur tal-mulej Alla tagħna jkun fuqna, il-favur tiegħu, jew il-ġmiel tiegħu, jew il-pjaċevolezza tiegħu hija kelma speċjali ħafna. Tradotta differenti fi traduzzjoni differenti. Ma sa bil-ħajja il-favur tagħha. Ħalli l-favur tal-mulej Alla tagħna ikun fuqna. U ġifieri wasal biex jitemm il-riflessjoni kollha tiegħu u qal prinċipalment din li għandna bżonn, il-favur tal-Alla fuqna. Għax Alla jekk Alla jitratta magħna ġustament biss m'hemmx tama lina. Imma l-favur tal-Alla fuqna. Ħalli l-favur tal-Alla fuqna ikun fuqna. Ma se qed jitolbu hawnhekk biex palikiku li bissna bil-ġmiel tiegħu. U l-ġmiel tiegħu mhux xejn ħlief
il-qdussija tiegħu. Il-qdussija tiegħu. Ukoll li nkunu ħajdu hekk il-ħaħ entużjasti ma' Alla biex il-ħajja tagħna u l-emil kollu tagħna jiżżejjen b'sinifikat. Tista' tkun xogħolok ikun tiknes, jew xogħolok tkun tkaħħal, jew xogħolok tkun tagħżaq, jew u x'inhu. Jista' jkun u jsir xogħol ta' sinifikat jekk tagħmlu f'isem Ġesu Kristu. Ftakru fil-ġudizzju x'se jgħid Ġesu lill-fidili tiegħu. Li kont bil-ġuħ tmajtuni bil-għaċċu sqejtuni għax dak li għamiltu ma' dawn iċkejknin f'ismi għamiltuh miegħi. U allura ejjew indawru l-qalb tagħna iva lejn Alla biex tkun qalb ta' għerf mingħajr ma naħlu ħinna, mingħajr ma nberbqu is-sigħat jew il-minuti sabiex lil Alla nagħtuh il-massimu tagħna. Ħalli il-ġmiel jew il-favur tal-mulella tagħna jkun fuqna ikkonfermalna xogħol idejna. Aħna rridu aħna naħdmu kollha kemm aħna, anke nies irtirati jaħdmu, jagħtu s-sem tagħhom, vera? Ħalli x-xogħol ta' jdejna jkun ikkonfermat minnekom u lej. Bħalli kieku Alla jpoġġi s-siġiel tiegħu fuqu, it-timbru tiegħu fuqu. Għal darb'oħra mingħajr il-konferma t'Alla kemm aħna kif ukoll emilna jinġar mar-riħ. Jekk ħajjitna ssarraf xi ħaġa huwa biss minħabba l-gwida t'Alla u l-qawwa t'Alla eżerċitata favur tagħna. Dan ma jiskludix id-dixxilpina fuq nfusna. Bħalma Alla id-dixxilpina l-uliedu ħallihom fid-deżert minħabba l-inkredulità tagħhom, minħabba d-diżubbidjenza tagħhom. Hekk ukoll aħna rridu nkunu qorriev illi niddixxiplinaw lil nfusna. Li fejn naraw li qegħdin imtajra, moħħlija, il-ġranet qegħdin jgħaddu bħalli kieku xejn u maħniex qegħdin nipproduċu għas-saltna t'Alla. Nieqsa mit-talb, nieqsa mid-devozzjoni tagħna li Alla, nieqsa mill-imħabba li proxmu. X'tip ta' ħajja dik? Alla li fih namru kapaċi jagħtina din il-sens ta' sinifikat li bih imbagħad inkun nistgħu inkomplu mixja minn ġurnata l-oħra u ngħidu illi l-ħajja tagħna hija ta' valur il għaliex Kristu għamilha ta' valur bil-fidwa u s-salvazzjoni eterna tiegħu.